Aħjar. Hamburger. Iwassalni naqra. Ja ħiħa waslek. Aljena, minkef ma minkef, Robbi fi xejr int, ħazzebbuċ. Ma nafx ħanamel imma illu. Michelin star ħabi, Michelin star. Inti taf li xejr tista' tagħmel riċetta palat żul minn nofsu? Ma nafx, ma nista' nitgħallem. Mela, l-ewwel m'għandek bżonn huma tliet basi bonġu ħej. Issa jaħu platt ta' sensajru. X'għandna ntuk? Naqa' faqqih. Issa imma ħandewqu ix-xejn għax ħanagħmlu riċetta. Ejwa, wara. Tieħu? Jiena l-faqqih ma jaqbilx miegħi ta'. Aħla. Ma jaqbilx miegħi itella li ġismi. Aħjar. Bitfaħħom hawn toqgħodx taħli bitfaħ. Waħda li ma naħlux. Hamburger. Xejr. Leġbel. Doktor Lawċi temmek te? Lawċi? Mur naqra fit-triq. Fejnu Lawċi? Hawnhekk hija hawnhekk. Iwejja mija, jwassalni naqra. Ja ħiħa waslek. Kif ħassajru? Xarbu tfgħu jew mal-ħaxix jew mal-seri. Imma kemm titħalli hemm xarra? U mhux ħafna. Tamminet? Qasem mal-fej, tista' taħslu titfgħu mill-ewwel. Kemm int brava int, Sinjura, nista' noħdulek ta' dama? Ma tistax. Nistgħu. Aljena, nagħmlu minkef ma minkef. Minkef ma minkef, Mela, kok, x'qed nagħmlu? Melħu bżar sissa. Ejja naqra ħdejna sieħbi. Għattajt il-basla. Għatkelkom xi ħadd tisajjaraw? Hawnhekk fejn ma. Wa. La jillilek qed nara. Qed tara, ħa nagħmlu biċċa xogħol tal-kisħin, Jieħu platt. Hekk tistenna ftit intuk. Issa nerġa' niġi ma. Raġġal. Ejt jew tal-pasti tiegħu l-ieħor. Healthy, inti hemm healthy. Ma ħebbux. Awejja. Tajjeb? Ħafna. X'taħseb? Missak tibda tiġi kull ġimgħa. Right. Mela, u proset. Kompli kol bil-kwiet, kompli. Għandar sajjarli ta' Dawk it-tadam tiegħek, rajthom it-tadam. Aw. Taħseb hawn. Tajjeb. Pawl. Issa hawn, takom. Jekk titaqla jew hekk hemm. Xef tajulkom ir-riżultat għax dak xef. Vera, Pawl? Dak żgur xejru. Ċiġifieri żgur xejn. Le għax ma nafx. Barley xejr. Sinjura, ġifieri inti qed Vot, u x-xejr ieħor. u kif ħan ifriduhom? Issa hija jien nurrik ir-rit. Mela, orejni naqra, li xtrajna aħna dak huwa Barley jew xejr? Dak Barley suppost. X'taħseb? Dak Barley. Issa xejr kif ikun? Le, issa x-xejr ikun daqsxejn ta' wali. Inti minn minnkom se jsajru? Jien. Dak mal-inti sajjar Huwa l-aħħar. Għasek, u għalej istu xajr.